Il-pumpieri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kellhom jużaw mal-250,000 litru ilma biex tfew in-nar li żviluppa l-ħadd fiż-żona industrijali ta' Kordin, dan apparti li ntużaw 2,500 litru ta' fowm. Jassistu lis-CPD f'din il-ħidma ta' emerġenza kien hemm uffiċjali tal-Pulizija, tobba u infermieri mill-emerġenza, uffiċjali tat Transport Malta, membri tas St. John Rescue Corps, kif ukoll volontiera u l-Emergency Fire and Rescue Unit. In-nar żviluppa l-ħadd tal-ħabta ta' sija u nofs ta' war nofsinhar f'żona magħluqa fejn hemm numru ta' vetturi. Fortunatament ħadd ma weġġa f'dawn in-nirien. Fil-ħidma tas-CPD kienu involuti xejn inqas minn 25 pumpier kif ukoll numru ta' vetturi tat-tifi tan-nar. Is-CPD użaw ukoll dron biex jgħin fil-ħidma tagħhom. Waqt il-kawża tan-nirien s'issa għadha mhux magħrufa kien ikkonfermat li l-fjammi infirxu fost trakkijiet u dgħajjes li kien hemm fil-post. Id-daħna sewda li deret minn diversi żoni tal-pajjiż kienet ikkawżata l-aktar mit-tajers tal-vetturi u anke kawża tal-fjuwil li kien hemm fit-trakkijiet. Il-Maġistrat tal-Assa Noel Bartolo qed imexxi inkjesta dwar dan il-każ waqt il-Pulizija għaddejjin bl-investigazzjonijiet tagħhom.